Frott il-ħidma li għamel pajjiżna f'dawn l-aħħar snin biex ta' spinta qawwija lis-settur tal-gaming, mhux biss żdiedu l-kumpaniji li ġew Malta biex joperaw u joħolqu xogħol f'dan il-qasam, iżda nħoloq netwerk stabbli u dinamiku bejn l-istituzzjonijiet u l-azzjendi li jippermetti li dawn il-kumpaniji jiffjorixxu. Għal dan Roger Strickland, konsulent tal-operaturi ta' kumpaniji tal-gaming, f'intervista ma' dan l-istazzjon. U osserva wkoll li f'Malta jsiru diversi avvenimenti li jippromovu internazzjonalment il-bosta opportunitajiet li pajjiżna joffri f'dan is-settur. Fost dawn semma Summit Sigma li ftit jinbisilu laqa f'pajjiżna 25,000 delegat u 1,000 viżitatur minn 80 pajjiż differenti. Roger Strickland qal li dan l-avveniment jiġġenera attività ekonomika biżżejjed biex isostni l-ekwivalenti ta' 950 impjieg għal sena. Naħseb li Sigma saret l-ikbar exhibition fl-Ewropa fuq l-iGaming. Inkredibbli meta tisma' n-numri 25,000 viżitatur lill-fira, 1,000 eżibitur. Interessanti għax dawn huma anki perjodu meta saret il-fira f'Novembru fejja normalment perjodu daqsxejn kwiet għall-pajjiż. Roger Strickland qal li minn studju li sar fuq l-impatt ekonomiku li dan il-summit ħalla, jirriżulta li dawn il-viżitaturi internazzjonali fuq medda ta' 7 ijiem okkupaw aktar minn 60% tal-lukandi ta' 4,500 Malta matul iż-żjara tagħhom. Huwa qal li Malta qed tattira kumpaniji u industriji ġodda f'dan il-qasam tant importanti l-ekonomija ta' pajjiżna li huwa dipendenti ħafna wkoll fuq infrastruttura tal-komunikazzjoni b'saħħitha. Qal ukoll li pajjiżna għandu talent kbir b'diversi istituzzjonijiet edukattivi li qed joffru diversi programmi ta' ċertifikazzjoni f'dan is-settur. Industrija ta' gaming b'20 sena ta' storja Malta, u a proven track record, u apparti hekk isibu ħafna għajnuna minn l-MGA, minn Gaming Malta u minn ħafna mill-associations ġodda li jiffurmaw f'dawn l-aħħar snin.